l-artisti Maltin u Awċin jixirqilhom l-aqwa riżorsi li jgħinuhom sabiex isaħħu jkabru t-talenti tagħhom fil-waqt li jkunu jistgħu jesprumu ruhom bl-aħjar mod. Il-Partit Nazzjonalista jemmen bisħieħ fil-kapaċitajiet taż-żagħżagħ tagħna. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia meta ltaqa' mar-rebbieħa tal-X-Factor Malta Michela Paċ. Michela se tkun qed tirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest li se jsir f'Tel Aviv l-Iżrael f'Mejju li ġej. Adrian D'Elia qal li f'Malta hawn ħafna talent, għalhekk b'ħidma bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni hemm bżonn li jkollna l-abbiltà li niskopru u niżviluppaw dan it-talent. Il-kap tal-Oppożizzjoni stqar li bħalissa l-Ewroparlamentari Nazzjonalisti qed jaħdmu sabiex l-artisti Maltin ikunu jistgħu jisfruttaw il-possibiltajiet li joffri YouTube fejn bluzu ta' din il-pjattaforma soċjali ikunu jistgħu jiġġeneraw liħ permezz tat-talenti tagħhom. Adrian D'Elia feraħ lil Michela s-suċċess li kisbet fl-X Factor Malta u sostna li apparti t-talent kbir li għandha jammira ħafna l-umiltà tagħha. Min-naħa tagħha Michela rringrazzjat lil Adrian D'Elia l-istedina tiegħu. Hija mmettiet li qabel kienet ftit ċettika dwar karriera mużikali, iżda llum il-ġurnata s-sostni li nfetħula ħafna opportunitajiet. Qabel ma rebħet l-X Factor Malta l-ambizzjoni tagħha kienet li tkompli bl-istudju tagħha fl-Università ta' Malta billi ssegwi kors fil-kriminoloġija sal-livell ta' Masters biex imbagħad tidħol fil-korp tal-Pulizija. Ħolma li għalissa se żomma fuq l-iskaffa.